Sibu paġina 22 u nippruvaw flimkien il-kant Laudate Dominum. Inġbarna hawn il-lejla bħala bnedmin ta' fidi fl-okkażjoni tas-solennità ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu biex nagħtu ġieħ u qima lis-Sultan tagħna. Bħalissa bħala djoċesi qegħdin ngħixu l-esperjenza sabiħa tal-vista pastorali u ninsabu wkoll fuq l-għadba tal-ġublew. It-tema għall-festa ta' Kristu Sultan għal din is-sena hija u daħal joqgħod magħhom. Iċ-ċentru ta' din il-manifestazzjoni tal-lejla huwa Ġesu Ewkaristija, għalhekk xieraq ukoll li nieħdu sehem fil-purċissjoni bħala pellegrini tat-tama. Għalhekk inqumu bil-wieqfa sabiex nilqgħu fostna lir-raj spiritwali tagħna u nagħtu bidu għal din iċ-ċelebrazzjoni billi nkantaw flimkien mal-kor. Madwar ir-re
Kantaw flimkien paġna 3. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, amen. Il-paċi ma'kom. Nitolbu. Dawwa l-Missier lil-qlubna bid-dawl tal-fidi u ħeġġeġ fina n-nar ta' mħabtek biex b'fiduċja kbira naduraw fl-Ispiritu u l-verità lill-Alla Sidna Ġesu Kristu fis-sagrament tal-artal fejn aħna nemmnu li tassew jinsab u li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Inqumu bil-wieqfa fil-waqt li nkantaw l-Alleluja mal-kor biex nilqgħu il-kelma ta' Ġesu li ser tixxandrilna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Fil-bidu kien il-Verb, u l-Verb kien ma' Alla, u l-Verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla, kollox bih sar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl idda fid-dlam imma id-dlam ma jelbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixeta d-dawl biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl imma ġie biex jixeta d-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwa l-kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih imma d-dinja ma għarfitux.
ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tawhom is-seta li jsiru ulied Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna, u aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-Missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Il-kelma tal-mulej. Bħala tweġiba għal kelma li xandritilna inwieġbu mal-kor bis-Salm 23 fil-waqt li nibqgħu bil-wieqfa. Paġna 6. Il-mulej u ir-rajti bil-qeda fil-waqt li nisimgħu ir-riflessjoni tal-Monsinjur Isqof. Kemm xi ħaġa sabiħa li nġbarna llejla hawnhekk flimkien biex inqimu lil Ġesu bħala s-Sultan tagħna. Hawn żgħar, kbar, saċerdoti, reliġjużi, abbatini, fratelli, familjari. Imma b'mod speċjali hawn dawk it-tfal li se jirċievu s-sagramenti ta' tqarbina u tal-griesma flimkien mal-familji tagħhom. Għadna kif smajna Vanġelu sabiħ ħafna, tqejl. Imma fl-istess ħin fi ħafna affarijiet importanti li nistgħu nifhmuhom. Se nipprova ngħidilkom affarijiet żgħar mhux fit-tul. Għadna kif smajna lil Ġwanni l-Evanġelista jgħidilna li l-Verb fil-bidu kien ma' Alla u li kien Alla. Ġie fid-dinja, d-dinja saret bih. Dan il-Verb huwa Ġesu. Fil-bidu Ġesu kien fil-ħdan ta' Alla, bħalli kieku fil-ġewf ta' Alla.
U d-dinja saret b'Ġesu. Alla fil-bidu tal-ħolqien ħalaq permezz tal-kelma. Hekk jgħidilna l-ktib tal-Ġenesi u Alla qal, Alla ħalaq bil-kelma. U din il-kelma dan Ġesu ġi fid-dinja, id-dinja li kien għamelu, u din id-dinja ma rfitux lil Ġesu. Ma laqitux lil Ġesu. Ġi f'daru u niesu ma laqgħuhx, imma intom il-qajtuh, aħna l-qajnieh lil Ġesu. Kieku maħniex qegħdin hawn. U l-qajnieh, x'se jiġrilna? Lil dawk li laqgħuh għalilna Ġwanni f'dan l-innu sabiħ, lil dawk li laqgħuh tawhom il-grazzja kbira li jkunu wulied. Fi kliem ieħor, tagħna l-grazzja Ġesu, qiegħed jagħtina l-grazzja Ġesu li lill-Alla li ma narawx, Alla kbir, nistgħu nsejħulu Papa, Daddy, nistgħu nsejħulu Missier, Alla hu missierna. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta aħna nafu li għandna lill-Alla li għamilna, li ħalaq kollox, li ħalaq kull mawn madwarna, li għamel lilna. Kemm hi xi ħaġa sabiħa meta lil dan Alla aħna nistgħu ngħidulu Papa, Daddy, Missier. Missier li ma jitlaqna qatt, Missier li ma jħallina qatt. Fil-Vanġelu nsibu diversi drabi fejn Ġesu ġie milquh b'mod speċjali miż-żgħar. Ġesu jiġi milquh mit-tfal iż-żgħar. Tiftakruha dik il-ġrajja meta ġew xi nies, xi ommijiet, bit-trabi, bit-tfal, u d-dixxipli bdew ikeċċuhom lit-tfal. Bdew jibatuhom lit-tfal għax ħasbu li Ġesu m'għandux moħħ it-tfal, imma Ġesu jgħidilhom ħalluhom lit-tfal jiġu għandi, ħalluhom liż-żgħar jiġu għandi, ħalluhom il-familji jiġu għandi. Għax tagħhom u ta' minnu bħalhom jissaltna ta' smewiet. Tiftakruha dik il-ġrajja meta kien hemm tfajla, tifla żgħira ta' 12-il sena, illi kienet marida u kienet waslet biex tmut. U Ġesu jidħol fid-dar tagħha ta' din it-tfajla, ta' dawn il-ġenituri. Tiftakruha l-ġrajja ta' meta kien hemm omm u kienet mixja wara funeral, il-funeral ta' bina, kienet armla din l-omm, l-armla ta' Najm. U Ġesu jwaqqaf it-tebut. U lil dak iż-żagħżugħ jgħidlu qowm u jqajmu liż-żagħżugħ. U dak iż-żagħżugħ jqum bil-qiegħda u l-Vanġelu jgħidilna u Ġesu jagħtih lill-ommu. X'differenza hemm bejn li tilqa' lil Ġesu u li ma tilqax lil Ġesu? Hemm differenza kbira. Ġesu huwa sultan huwa re llum il-festa ta' Kristu re. Differenti ħafna mis-slaten tad-dinja, ħafna differenti. Ħafna differenti. Għadha kif saret l-elezzjoni l-Amerika u xekk u sar Trump. Trump għandu ħafna flus. Trump kull ma jordina u kull ma irrit li jsir seħ. Trump jitħallas għandu ħafna nies jaħdmu għalih. Trump xi ħadd jagħti ħajtu għalih meta ippruvaw jisparawlu mill-ewwel daru fuqu u keżbruh dawruh b'nies oħrajn biex jekk imutu ma jkunx hu li jmut imma jmutu l-oħrajn. Mhux hu imut l-oħrajn imutu. Ġesu kemm hu differenti. Ġesu m'għandux flus. M'għandux proprjetà. Anzi, Ġesu tali l-nifsu dal-waqt jiġi hawnhekk fl-Ewkaristija ċkejken. Ġesu kemm hu differenti. Mhux jobbligaw jordnaw jagħmel il-liġijiet biex ħadd ieħor jobdihom le, imma jobdi. Jobdi saħansitra anki għal ħażen tal-ħżiena. Meta qabduh, sawtuh, Ġesu ma mill-ebda reazzjoni. Għaliex? Għax l-imħabba kbira tiegħu lejn il-bniedem, anki lejn dawk li kienu jsawtuh, żammitlu jdejh din l-imħabba. Żammitlu qalbu milli jirrabja lihom, milli jobodhom u ħabbhom xorta waħda tant li qal aħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Kemm hu differenti Ġesu. Ġesu ma jgħaddejx fl-apparenzi, ma jgħaddix fl-ajruplani l-kbar, ma jgħaddix fil-karozzi l-kbar. Ġesu jgħaddi sempliċement f'ostja dal-waqt ikun hawnhekk f'nofsna. Ostja sempliċi ċkejkna. Jien libes aħjar minnu, aħna libsin aħjar minnu, kollha kemm aħna lebsin aħjar minnu. Araw iċkunija tar-re tagħna, tas-sultan tagħna, però jekk aħna nirriflettu ftejt, jekk aħna nieqfu ftejt, Ġesu u dak li aħna għandna bżonn.
L-istil ta' Ġesu għandna bżonn, l-imħabba ta' Ġesu għandna bżonn, il-kol kemm aħna. Għalkemm imbagħad naljenaw ruħna u aħna wkoll rridu l-flus, rridu l-poter, rridu nidru. Għax naljenaw ruħna. Imma aħna fil-qalb tagħna nixtiequ dal-istil ta' Ġesu. U għalhekk laqgħu it-tfal lil Ġesu u ma laqgħuhx il-kbar. Kien hemm ħafna li keċċew lil Ġesu waraw il-Fariżej pereżempju. Kull darba li jagħmel miraklu, kull darba jiftemu bejnietom biex joqtluh. Kemm il-darba ma ċċettax lil Ġesu in-nies ta' Nażaret pereżempju. Mari kellimhom u qalilhom Alla mhux kif timmaġinaw intom Alla mhux kattejf. Alla iħobb. Din is-sena hija s-sena tal-grazzja tal-mulej qalilhom is-sena tal-ġublew u x'ġej il-ġublew dal-waqt. U dawk m'hemmnux li Alla jħen, m'hemmnux li Alla jħen, għax tant kienu mdorrijin balla li jikkastiga, balla li pattej, illi ma ċċettax il-klim ta' Ġesu u keċċew il-barra mis-sinagoga, tant illi provaw jitfgħu minn fuq is-sisa l-isfel jgħidilna l-Vanġelu. Ma laqgħux lil min jilqgħu lil Ġesu? Min jilqgħu lil Ġesu? Jilqgħu lil Ġesu min ikun veru miegħu innifsu fil-Vanġelu ta' dalodu smajna minn Sama l-Qudiesa. Smajna min jisma' leħni ikun jaf il-verità. Min iħobb il-verità jisma' leħni. X'in il-verità tagħna? Il-verità tiegħi, il-verità tagħna hi li aħna dajfejn. Il-verità tiegħi, il-verità tagħna hi li aħna kollha kemm aħna fil-bżonn, kollha kemm aħna fil-bżonn. Imma billi nibżgħu nidru li aħna fil-bżonn u forsi nibżgħu li nambettu anki ma' nfusna li aħna diżastru kultant totali, diżastru sħiħ. Billi nibżgħu allura nagħmluha tal-bulis. U meta tagħmilha tal-buli jfisser li tipprova tagħmel kull ma tista' biex ma tiġi bżonn ħadd. Biex kemm jista' jkun ma titlob xajnuna. U għalhekk li Ġesu qegħdin bil-mod il-mod inwarbuh. Għax qegħdin insibuha bitqila biex naċċettaw id-djufija tagħna. X'differenza mit-tfal u min-nies midinbejn tal-Vanġelu, Zakkew li jdaħlu f'daru, is-Sammaritana li tilqgħu li tagħtih jixrob biex hu jagħtiha l-ilma tal-ferħ li ma jispiċċa qatt. Ejjew il-lejla b'sempliċità u b'umiltà nammettu d-djufija tagħna. Ejjew il-lejla b'sempliċità u b'sens ta' verità magħna nfusna, verità li tagħtina l-paċi. Ejjew nammettu li aħna għandna bżonn, li aħna tal-laba, li aħna għandna bżonn fuq kollox Ġesu. Il-persuna li lilna tatna l-ħajja, il-persuna li lilna salvatna, il-persuna li lilna tħobna. U l-mixja li se nagħmlu issa minn hawnhekk sal-Knisja tal-Ewkaristija tfakkarna f'żewġ rajjiet kbar. San Franġisk, qegħdin fi Pjazza San Franġisk. Bħal da żmien 800 sena, San Franġisk ilu 800 sena li jgħix. Bħal da żmien 800 sena San Franġisk irċieva l-pjagi f'idejh. Il-pjagi f'idejh f'sidru u f'saqajh f'riġlejh. Il-pjagi li kienu l-marka ta' Ġesu, il-marka tal-imħabba ta' Ġesu fuqu. Tant San Franġisk fem kemm Ġesu bata biex iħobbna, tant San Franġisk ħass l-imħabba ta' Ġesu illi sar ħaġa waħda miegħu. Illi saħansitra jingħaqad ma' Ġesu fid-tbatija tiegħu. Tant Ġesu kien iħobb lil San Franġisk, tant San Franġisk kien iħobb lil Ġesu li din l-imħabba mbagħad San Franġisk urija mal-bnedmin ħutu. L-Ewkaristija hi Ġesu illi sal-lum għad jidher qudiemna fis-sempliċità imma fil-kobor tad-djufija tiegħu, fil-kobor taċ-ċkunija tiegħu, fil-kobor tal-pjagi tiegħu. Wara li smajna il-kelma tal-isqof tagħna, issa ser inqumu bil-wieqfa sabiex nilqgħu fostna lil Ġesu Ewkaristija filwaqt li nkantaw flimkien mal-kor l-innu quddiem il-preżenza tal-mulej mill-libret paġna 8.
Twajjeb mulej, int l-ola tista' kollox, għalik huma t-tifħir, is-seb, il-ġieħ. U kemm hawn barka, jixirqu lilek biss ja l-aktar oli u l-ebda bniedem ma jisħoqlu jlissen ismek. Mulejja, tkun infaħħar mal-ħlejjaq kollha tiegħek u l-aktar moħtna x-xemx li bija jibda l-jowm u jroxx id-dawl għax sabiħa u tħeġġeġ bl-isfadija ix-bija tiegħek l-aktar oli naraw fija. Inkantaw flimkien. Mulejja, tkun infaħħar f'ħuna l-qamar u l-kwikeb, għamiltom sinjal fis-smewiet leqqina onja u sbejħa. Mulejja, tkun infaħħar f'ħuna r-rieħ, fiż-żiffa u fl-isħab, fil-bnazzi, f'kull tibdejl li minnu inti tgħajjex kull maħluq. Mulejja, tkun infaħħar f'ħuna l-ilma li hu meħtieġ qatih, irżejn ta' siwi u safi. Inkantaw flimkien. Mulejja, tkun infaħħar f'ħuna n-nar li bih id-dawwa l-idlamijiet tal-lejl u żbejjaħ kollu ħajja sħiħ u qawwi. Mulejja, tkun infaħħar foħtna u omna l-art għax minna lajxien u jitmexxina u tagħti frott kull bixra u art bl-ilwien u ħxejjex. Inkantaw flimkien. Mulejja, tkun infaħħar f'dawk li jaħfru għal imħabtek u f'dawk li jġarbu l-mart u l-hemm bla lewma. Imbirka dawk li jilqgħu kollox bħajr u sliem għax minnek l-aktar oli jieħdu l-ħlas. Inkantaw flimkien. Mulejja, tkun infaħħar foħtna l-mewt tal-ġisem li minna jibda ħaj ma jista' jaħrab. Ħażin għal dawk li jmutu fid-nubiet il-mejta, imbirka dawk li ssibhom fir-rieda mqazza tiegħek għax il-mewt l-oħra ma tagħmlilhomx deni. Faħru birku lil mulej u iżżu ħajr u bla gburija xejn aqduh il-koll. Inkantaw flimkien. Laudate
f'dan il-moment kif fisser l-isqof fir-riflessjoni tiegħu se nagħmlu l-aqwa u l-ikbar proċessjoni, dik li fija se nimxu wara is-Sultan tagħna, Ġesu Ewkaristija. Proċessjoni illi minn din il-pjazza se twassalna minn triq taħt Potirjal u triq ir-Repubblika fi Pjazza Savina. Biex nagħmlu dan ejjew nżommu klima ta' ġabra, spirtu ta' talb u devozzjoni, anki aħna u mixin. Inġorru magħna il-libretti sabiex inkunu nistgħu anki nipparteċipaw bil-kant u bit-talb tagħna. Nitolbukom issegwu l-ordnijiet tal-ushers illi se jmexxuna biex nimxu f'din l-ordni. Wara l-scouts u l-fratelli illi mexxin issa jimxu l-abbatini u s-seminaristi, is-saċerdoti u l-patrijiet, u mbagħad l-isqof illi iġor is-Santissimu Sagrament. Dritt wara Ġesu Ewkaristija se jimxu l-ewwel it-tfal tal-ewwel tqarbina u l-adolescenti tal-Griżma tal-isqof flimkien mal-ġenituri tagħhom. It-tfal nitolbuhom biex ma jkollhomx kodba f'idejhom għaliex se nagħtuhom xema, sinjal tal-fidi u l-imħabba tagħna lejn Ġesu Ewkaristija li huma sejrin iġorru sa Pjazza Savina fejn imbagħad ipoġġuha f'riġlejn Ġesu Ewkaristija. Wara dawn jimxu reliġjużi nisa preżenti u fl-aħħar il-bqija tal-ġema preżenti hawnhekk. Għalhekk nerġa' nħeġġiġkom inżommu klima ta' ġabra, ta' talb, di mhijiex mixja imma hija proċessjoni wara Kristu, is-Sultan tagħna. Nimxu fi skiet u nipparteċipaw bil-kant u bit-tweġibiet tagħna. L-ewwel is-saċerdoti u l-patrijiet, l-isqof bis-Santissimu Sagrament, warajh dritt it-tfal tal-ewwel tqarbina u l-Griżma u l-ġenituri tagħhom, imbagħad ir-reliġjużi nisa u l-bqija tal-poplu. Insibu paġna 11. Dem im Nissen ġewwa l-Mater
inkantaw flimkien minn fuq il-kotba. Mill-Vanġelu skont San Mark. Huma u jieklu, Ġesu ħal ħobs f'idejh. Qal il-barka. Qasmu, nawwilulhom u qal: ħudu, dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi f'idejh, ratt il-ħajl u nawwilulhom. U l-koll xorbu minnu. U qalilhom: dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbit ġdid fis-saltna ta' Alla. Ngħidu flimkien, inti il-ħajja tagħna mulej. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu, veru Alla iben il-missier. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu veru bniedem imwielet minn Marija Verġni. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu feddej tad-dinja. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu Messija u Salvatur. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ħuna u ħabib tagħna. Inti il-ħajja tagħna mulej. Imħallef u avukat tagħna. Inti il-ħajja tagħna mulej. Triq u destinazzjoni tagħna. Inti il-ħajja tagħna mulej. Sliem u mistrieħ tagħna. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu, dawl mid-dawl ta' dejjem. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu, kewba tiddi ta' filgħodu. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu, sebħ tal-bniedem il-ġdid. Inti il-ħajja tagħna mulej. Ġesu, jum mingħajr tmiem. Inti il-ħajja tagħna mulej. Inkantaw flimkien mal-kor biex insir Ewkaristija.
Talba ta' San George Preka. Sinjur Alla, inti hawn u jiena fik. Inkellmek u int tismani. Nitolbok u int tatini. Għaliex inti urejtna fl-iskrittura mqatsna li huwa gost tiegħek li inti tkun mawliet il-bnedmin. U wkoll ritna nirrikorru lejk f'kull bżonn tagħna. Għalhekk b'konfidenza nitolbuk bħala awliet lill-missier tagħhom. Sinjur Alla, għati glorja lill-isem tiegħek, saltan fuq kulħadd, iddefendi l-ġieħ tiegħek, għarraf lilek innifsek, għamel il-volontà tiegħek, ifraħ bl-opri tiegħek, taxxaq bik innifsek, uri l-ġmiel tal-liġi tiegħek, gawdi it-teżori infiniti tiegħek. Sinjur Alla, ikkonverti lejk il-mitinbin, ippersevera l-ġusti, salva l-agonizzati, għati l-mistrieħ l-fidili mejtin, farraċ l-imniktin, dawwa l-ignoranti, fejjaq l-morda, għati l-għajnuna l-minu fil-bżon, irrassenja l-inkwetati. Sinjur Alla, saffi qalbi, għatini l-Ispirtu ta' Kristu, eħlisni mill-inganni, id-diriġini f'kull triq tiegħek, ferraħni bil-paċi tiegħek, żommni dejjem fidejk, itfa' fija l-Ispirtu tas-sagrifiċċju, fittixni biex nadurak, birek f'mewti ir-ruħ tiegħi. Amen. Ġesu Kristu, Nazzarenu Sultan tal-Lut, iben waħdini ta' Alla l-ħaj u tal-Om Verġni Marija, medjatur wieħed tagħna l-bnedmin quddiem Alla, uri l-pjagi divini tiegħek lill-ġustizzja ta' Alla u bis-seta tiegħek salva lid-dinja kollha. Amen. Mill-libret insibu paġna 12 u inkantaw fl-imkien mal-kor nadurawk ja ħobs tas-sema. In
Mill-Vanġelu skont San Mark. Ġabu quddiem Ġesu xi tfal ċkejknin biex iberikhom, iżda d-dixxipli tiegħu qabdu jgħajtu magħhom. Ġesu meta ra hekk inkorla u qalilhom: ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi, iżommuhomx għax ta' minnu bħalhom hija s-saltna ta' Alla. Tassew ngħidilkom li min is-saltna ta' Alla ma jilqaħħiex bħal tifel ċkejken ma jidħolx fiha. Imbagħad ħaddanhom miegħu u qiegħed idejh fuqhom u berikhom. Ngħidu flimkien atina s-salvazzjoni. Atina s-salvazzjoni. Ġesu il-qaddis ta' Alla. Atina s-salvazzjoni. Ġesu il-wiċċ tal-ħniena divina. Atina s-salvazzjoni. Ġesu il-waħdek ġust. Atina s-salvazzjoni. Ġesu iben ubbidjenti tal-missier. Atina s-salvazzjoni. Feddej tal-bniedem. Atina s-salvazzjoni. Salvatur tad-dinja. Atina s-salvazzjoni. Rebbieħ fuq il-mewt. Atina s-salvazzjoni. Prinċep qawwi u rebbieħ. Atina s-salvazzjoni. Ġesu għaddej tal-mulej. Atina s-salvazzjoni. Ġesu bniedem tad-duluri. Atina s-salvazzjoni. Ġesu solidali mal-foqra. Atina s-salvazzjoni. Ġesu ħanin mal-midinbin. Atina s-salvazzjoni. Mill-librett inkantaw flimkien l-innu Tina il-ħlewa. Talba ta' Santu Wistin ta' Ippona. Lilek biss inħobb mulej, warajk biss irrid nimxi. Lilek biss irrid infittex u lilek biss irrid naqdi.
Nitolbok mulej ikmandani dak li trid. Irrid naqdik bil-ferħ kollu ta' qalbi. Għaliex mhux l-indiema imma l-imħabba qiegħda issejjaħ lilejk. Għamel mulej li jinkun kapaċi nisma' dak li jien tixtieq minni. Enni ngħix dak li tikmandani u ikmandani dak li trid. Għamel li jinsibuk għax qabel ma nsibuk ma nistriħux. Fik biss tinsab ilena u l-mistrieħ tagħna. Int għamiltna għalik u Alla u qalbna ma ssib qatt kwiet jekk ma tistrieħx fik. Inkantaw flimkien mal-kor l-innu tal-ġublew mill-libretti paġna 14. B'ġest ta' qima lejn Ġesu Ewkaristija, it-tfal qegħdin ipoġġu ix-xema fit-taraġġ tal-Knisja. Issa f'isimna l-koll diversi persuni ser jagħmlu talba lil Ġesu Ewkaristija filwaqt li l-koll kemm aħna mal-kor inwieġbu għal kull talba bil-kant.
fil-verità il-messaġġ li nirċievu li qatt m'aħna sew u qatt m'aħna biżżejjed fiżikament qatt ma aċċettabbli, il-midja soċjali taqbidla b'mod qawwi li jekk ma nilqux ċertu livell wies ħadd se jitwarna. Anke l-Knisja bħal donna Marta faċli jgħidilna xejn li inti tħobbna. Forsi veru, imma aħna nħossu li ngħixu f'baħar waħedna. Lanqas biss nafu kif nesprimu dak li nħossu. Nitolbuk biex tibgħat iktar nies fil-Knisja li kapaċi jaqrawna u jgħinulna noħorġu dak li nkunu għaddejjin minnu. Għati ftit paċenzja lill-kbar biex jisemgħuna u mhux jaraw il-problemi tagħna żejda u bħala telf ta' ħin. Għatina l-kuraġġ biex ma nabbandunawx it-tagħlim u s-sakramenti li jibqa' magħna Mulej. Mulej, intaf li aħna żgħażagħ diffiċli nemmnu fik. Madwarna, ħafna minn sħabna mill-adulti ma jemmnux. Sikwit inħossu li l-oħrajn jarawna li għax nemmnu fik għandna lura u li dawn it-tmerijiet tagħmlu bla moħħ. Il-messaġġ li jagħtuna l-kbar u li l-fidi tgħix fil-Knisja għax fil-ħajja mbagħad trid timxi mod ieħor. Jekk ma tiġbidx lejk biss, m'intix se timxi. Meta jarawna nisserjaw f'relazzjoni jew vokazzjoni, mod dirett jew indirett jgħidulna tkunx baħnan titrabaġġ. Min-naħa naraw nies li prattika ma jemmnux, min-naħa narawhom jaqtlu bil-pika fil-festa tal-qaddisin. Quddiem dawn il-messaġġi mħawda anki aħna nitħawdu. Illum nixtiequ nweduk u se nippruvaw nagħtu iktar ħin biex narfu minn int. Hekk jew hekk xorta f'ħajjitna ħossuna b'direzzjoni u vojta. Jekk int hemm tina l-qawwa nażluk, ibqa' magħna Mulej. Il-familji ta' Għawdex qegħdin quddiemek Mulej għax nixtiequ ngħidulek li rridu nkomplu nażluk bħala l-uniku Alla. Aħna inkwetati ħafna għalina u għal uliedna. Inħossuna qed niġġieldu kontra monstri li impossibbli nirbħuhom. Kif nistgħu nlaħqu mal-istandard of living normali? Kif nistgħu nkunu mudell għal uliedna meta ħkemna f'sistemi fejn trid tagħlaq għajnejk u anke tisħieb mal-qerb biex timxi? Nixtiequ nagħtu l-aħjar li jeżistana, imma dejjem għajjanin u rrabjati u nispiċċaw nisbugaw f'xulxin. U meta l-affarijiet ma jiġux kif ippjana nixtiequ ngħidulek grazzi li fid-dijoċesi tagħna permezz imkien ma' koppji oħra li tixtieq tagħmilna ħafna ġid. Għenna nilqu l-istedina tiegħek u ndaħluk iktar fiċ-ċentru tal-familja tagħna mingħajr ma nistħu u niddejqu. Barat u taħwit ta' ħajjitna. Ibqa' magħna Mulej. Inkantaw flimkien. Fi
żgħażagħ bħalli kieku li tkun adult tieħu ħajja bis-serjetà u telf jew diżunur. Aħna l-adulti nixtiequ li tolbuk biex id-deċiżjonijiet tagħna neħduhom b'mod matur, imdawlin bil-kelma tiegħek. Li tolbuk għenna naraw iktar is-sbuħija li hemm meta nagħtu ħajjitna meta nkunu committed, meta niċċaħdu minn promotion għal uliedna, meta fuq ix-xogħol nimxu b'mod rett u onest, meta ma ninħbewx imma nsemgħu leħinna kontra l-qerda tal-ambjent u tal-ħajja. Għenna biex l-eżempju u l-pariri li nagħtu liż-żgħar tas-soċjetà ikunu frott valuri sodi. Għenna narfu l-sbuħija li hemm fli ngħixu ta' adulti ma' ibqa' magħna Mulej. Inkantaw flimkien. Tal-anzjanità, nistqarru miegħek li għalkemm forsi inqas impenjati, iżda kultant inħossuna ngħixu f'dinja li ma għaddejx tagħna. Imxiet u ħallietna warajja. M'għadniex inlaħqu mal-bidliet u nħossuna skaduti. Anki biex nimlew applikazzjoni normali, inħallsu l-kont, jew nieħdu servizz, nħossuna dipendenti fuq teknoloġija ġodda jeskluduna. Mhux faċli tgħix fil-biża' li nkunu ta' pis għax m'għadniex produttivi u żmienna għadda. Nitolbu biex tenna naraw is-sabiħ din il-fażi u mhux neqgħu f'pessimiżmu. Tina kuraġġ naqsmu l-elf u l-esperjenza twila tagħna u nofru spalla lill-ġenerazzjonijiet żgħar kemm bil-pariri kif ukoll bit-talb. Ibqa' magħna Mulej. Inkantaw flimkien. Sejjaħtilna biex bħala persuni konsekrati ikunu xhieda ta' ferħ. Iżda maż-żmien il-vokazzjonijiet li qed jonqsu, id-diffikultajiet tal-komunitajiet tagħna u l-problemi personali li qed itelfuna milli nxerdu dan il-ferħ. U kultant insibuha qed naqgħu fit-tgergir u l-pessimizmu bejnietna u mal-oħrajn. Mulej, illum irridu ngħidulek li l-ferħ tiegħek għadu f'qalbna. Imma għandna bżonn għajnuna tiegħek biex narfu ngħixu dan iż-żminijiet. Irridu id-dawl tiegħek biex narfu xi trid minna llum meta qed ngħixu f'kunventi kbar, komunitajiet anzjani dejjem aktar jisparixxi. Għenna nemmnu li din xi diskja iżdejħa biex ngħixu r-rieda tiegħek b'mod differenti. Ibqa' magħna Mulej. Inkantaw flimkien. Mulej, aħna għażilna li nagħtu ħajjitna biex naqdu lill-Knisja tiegħek.
nistqarru miegħek li għalkemm maħniex ngħixu f'soċjetà li tippersegwita direttament lill-Knisja, inħossu l-periklu li nittieħdu minn Mart li jmur kontra l-imħabba. Nejjew nissiltu u nibdew nikkuntentaw b'kollox. Nibdew insibuna nagħmlu biss dak li nħossuna komdi jew żguri fih. U ma nibqgħux infittxu lin-naħġ mitlufa. Nibżgħu mill-oppożizzjoni u naraw il-ġlieda għall-verità bħala inkwiet żejjed. Imlina bil-kuraġġ u b'sens ta' disċerniment veru biex naqdu lill-poplu tiegħek f'dak li verament jeħtieġ u dak li jrid. Ibqa' magħna Mulej. F'dan il-moment ser nitolbu flimkien it-talba tal-ġemgħa kollha flimkien ma' Monsinjur Isqof billi nsegwu l-librett paġna 20. O Ġesu, Sultan tal-ħolqien kollu, ix-xewqa tiegħek li toqgħod magħna waslidek biex issir bniedem bħalna. U meta waslet is-sija tiegħek intħabbejtna tant li għażilt li tibqa' magħna fil-ħobs u fl-inbit. Nitolbu, iftilna qalbna biex nilqgħu iż-żjara tiegħek fostna. Kun il-faraġġ tal-morda u tal-imniktin u l-wens tal-anzjani. Iqaf mal-familji li għaddejjin minn diffikultajiet ta' relazzjonijiet, mart gravi jew mewt. Għati qawwa u kuraġġ lill-ġenituri fil-ħidma diffiċli tat-trobbija. Ħares lill-adolescenti u żgħażagħ minn kull ma jista' jarmilhom ħajjithom. Kompli għatihom qalb kbira lis-saċerdoti tagħna biex jissoktaw u waslu fost bi kliem u bħajjithom. Li nilqgħu apprezzija li jagħtihek għalina fl-Ewkaristija. Amen. Issa nkantaw flimkien mal-kor tal-Misteru. U għanna li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix fis-Saltan
għal dejjem ta' dejjem. Nfaħru l-Alla flimkien ikun imbierek Alla, imbierek l-isem għad-destiju, imbierek Ġesu Kristu għal-Alla tal-bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb il-mazza tiegħu, imbierek id-dem għal-sistiju, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispiritu Santu għal-Aktu, imbierek għal-Biro Alla Marija Santisma, imbierek għal-Imqazza Makulata kunċizzjoni tagħha, imbierek id-Ruħ Glorjus tagħha fis-sem. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Għam. Imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġeli qaddisin kollha tiegħu. ċelebrazzjoni nixtieq nirringrazzjakom immens tal-preżenza sabiħa tagħkom. Ħafna familji żgħar bit-tfal, grazzi. Nirringrazzja lis-saċerdoti, lir-reliġjużi, nirringrazzja lill-scouts, nirringrazzja lill-fratelli u lill-abbatini, nirringrazzja lill-kor li anima din iċ-ċelebrazzjoni tal-lejla. Nirringrazzja kemm lill-Patrijiet Franġiskani għad-dispożizzjoni disponibilità tagħhom tal-kunvent kif ukoll lill-Fader Giovella Gawċi tad-disponibilità ta' din il-kappella. Kappella li għas-sinjal tal-adorazzjoni perpetwa, il-kappella ta' Savina. Grazzi ħafna lil kulħadd lit-tekniċi li jippreparaw u lil ħafna volontieri, li kienu hawnhekk magħna mingħajr forsi mandunajna biex organizzaw din iċ-ċelebrazzjoni. Grazzi kbira wkoll lill-Pulizija, lill-Kunsill Lokali u fl-aħħar mhux inqas grazzi lill-Kummissjoni Liturġika ta' din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa li għamilna. Grazzi u lejla tajba lil kulħadd. Grazzi, grazzi. Kien minn paġna 22 Amana Mulej. Take
ħajjitna. Ira il-mehla li bdejt temmek l-għażiż, iġa qalbek miftuħa għalina, indewwaqna ta' mħabtek il-pis, għamel minna mill-ġdid poplu qaddis. Ibqa' magħna mulej fi-triq ħajjitna. Ira il-mehla li bdejt temmek l-għażiż, iġa qalbek miftuħa għalina, indewwaqna ta' mħabtek il-pis, għamel minna mill-ġdid poplu qaddis. Segwitu diretta mill-Belt Victoria Għawdex fejn wassalnilkom dawn il-diversi filmati, il-purċissjoni eukaristika ta' Ġesu illi huwa s-sultan tagħna, ċelebrajnieh illum bħala Kristu Re. Dan għamilnieh billi wara ċelebrazzjoni illi bdiet quddiem il-Knisja ta' San Franġisk fi Pjazza San Franġisk u smajna l-kelma tar-raj tad-djoċesi tagħna l-Isqof Anton Tewma, imxejna wara Ġesu Ewkaristija fit-toroq prinċipali ta' Beltna sakemm quddiem il-Knisja Ewkaristika ta' Savina irċivejna l-barka sagramentali. Nixtiequ qabel intemmu din ix-xandira nfakrukom illi propju minn nhar il-Ħadd li ġej bħallum ġimgħa hekk kif issa tiftaħ sena liturġika ġdida biż-żmien tal-Avvent, se nerġgħu nibdew bl-appuntamenti tagħna ta' kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ta' filgħaxija mis-Santwarju ta' Pinu, fejn inwasslulkom il-Lezzju Divina fuq il-qari tal-Vanġelu tal-Ħadd illi ikun illi titwassal lilna mill-diversi biblisti u saċerdoti fosthom l-Isqof innifsu, l-Isqof Anton Tewma. Għalhekk inħeġġukom possibilment tkunu magħna fiżikament fis-santwarju għal dawn il-momenti ta' riflessjoni fuq il-kelma ta' Alla, jekk le tistgħu issegwuhom permezz tal-mezzi soċjali tagħna. Min qalbi nixtieq ringrazzja lit-tim kollu tal-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni illi mingħajr l-istinkar tiegħu ma setax taslilkom din ix-xandira diretta mhux biss minn Pjazza San Franġisku u Pjazza Savina imma wkoll mit-toroq tal-Belt Victoria. Ma tfadlilna xejn li nixtiequlkom il-kumplament tal-lejla tajba.